Riżenja oħra li tikkonferma l-inkompetenza tal-gvern. Mażul il-jum tħabbar il-kap eżekuttiv tal-BCA Jesmond Muscat ir-reżenja mit-tmexxija ta' din l-awtorità. Riżenja li waslet ftit tal-jiem biss wara l-mewt ta' ħaddiem Albaniż f'sit ta' kostruzzjoni. Is-sibt stess fil-jum li fih seħ l-inċident fatali f'Taslima, il-BCA kienet qalet li x-xogħol f'dan is-sit kien illegali, hekk kif ix-xogħlijiet ma kinux approvati u x-xogħol sar mingħajr il-permessi meħtieġa. L-Albaniż li tilef ħajtu f'din it-traċedja huwa Bari Bala li kien ilu Malta sentejn biss. Bala huwa missier ta' 6 tfal, bliżar tifel għandu 12 sena. Raġel ieħor ta' 31 sena li jiġi ir-raġel toħt il-vittma ġarab ġrieħi ħfief fl-istess inċident. Intant dwar ir-riżenja tal-kap eżekuttiv tal-BCA, il-Partit Nazzjonalista qal li din hija riżenja oħra li tikkonferma l-inkompetenza tal-gvern fis-settur tal-kostruzzjoni, fejn il-Ministri jibqgħu jaħarbu r-responsabbiltà u jwaħlu kollox fin-nies li jkunu appuntaw huma stess. Fis-qarrija intqal illi l-gvern ta' Roberta Bela mhux qed iġorr responsabilità politika għal dak li ġara u insista li ma jistax ikun li minnu responsabbli għal dawn it-traċedji ikun l-istess persuna li twetta ir-riformi fil-kostruzzjoni. Il-Partit Nazzjonalista Reġenzista bħalma diġà għamel f'mozzjoni li restaq fil-Parlament iżda li sfortunatament il-Partit Laburista ivvota kontrija li l-Gvern għandu jippreżenta rapport kull xahar lill-Parlament dwar l-implementazzjoni tal-inkjesta Jan Paul Sofija biex bħala pajjiż nassiguraw li qed isiru ir-riformi li hemm bżonn f'dan is-settur. B'reazzjoni għal din it-traċedja ta' Taslima tkellmet ukoll il-General Workers Union li appellat għal reklutaġġ ta' ħaddiema li għandhom sena fil-kapaċitajiet tagħhom flimkien mal-ħtieġa ta' miżuri aktar b'saħħithom għas-saħħa u s-sigurtà fuq il-postijiet tax-xogħol.